B'investiment ta' 100,000 euro ġimni disservi ġdid ta' trasport assistit għal residenti ta' Raħal Ġdid. Dan permezz ta' servizz li se jingħata permezz ta' van tal-elettriku aċċessibbli b'rampa għall-użu ta' residenti anzjani u persuni b'żabilità. Dan is-servizz ġimni dim is-segretarji parlamentari Alison Zerafa Civelli u Chris Bonnet fejn intqal li dan il-proġett u ffinanzjat minn fondi Norveġiżi u dawk mill-Kunsill Lokali. Dan is-servizz b'xejn se jidħol fis-seħħ mit-tieni ġimgħa ta' Awwissu bis-Sindku ta' Raħal Ġdid Dominic Grima jispjega kif se jkun qed jaħdem. Dan huwa trasport b'xejn li ħajkun qed jagħti s-servizzi mit-tnejn sal-ġimgħa bejn is-7:30 u s-satej u s-sibt bejn 8 u n-nofsija. Dan ħajkun servizz għal dawk l-anzjani li anka għandhom il xi ħadd ġewwa San Vincenz de Paul. Ġifieri ħajkun qed iservi ġewwa l-lokal tagħna, eżempju dawk l-anzjani jew in-nies b'diżabilità li għandhom bżonn dawn is-servizz jistgħu jagħmlu użu mill-ċentru tas-saħħa jew il-kunsill jew anke f'xi servizz ġewwa l-lokal tagħna. Is-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli sostniet li hu id-dritt ta' kull persuna li tgħix ħajja indipendenti iffaħret ukoll laqal tal-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid li jagħmel użu tajjeb mill-fondi tiegħu favur servizz pubbliku fil-qalba tal-komunità. Is-Segretarju Parlamentari Bonnet sostna li l-proġett qed joħloq element ta' ġid fis-soċjetà għall-anzjani tagħna u għall persuni b'żabilità u bih ikompli jenfasizza il-miri ta' dan il-gvern biex ikun hemm dejjem viċin in-nies.